Id-deputat Nazzjonalista Karol Aquilina uża l-aġġornament tal-erba' fil-Parlament biex jigdeb dwar il-proġett tal-Power Station tal-gass. B'reazzjoni għall-allegazzjonijiet ta' Aquilina fil-Parlament, il-Partit Laburista qal li mhu veru xejn li kien hemm xi ftehim ma' xi persuna jew kumpanija qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013. Qal li qabel l-elezzjoni il-Partit Laburista kellu pjan ta' kif se jraħħas il-kontijiet b'25% kif fil-fatt tagħmel u spjegah pubblikament. Wara l-elezzjoni il-kuntratt ingħata wara proċess kompetittiv ibbażat fuq il-prinċipji ta' dan il-pjan li kien pubbliku u li matulu pparteċipaw qatt ta' kumpaniji. Kienu xhur ta' evalwazzjoni li waslu biex intażlet l-aħjar offerta. Dan ma jgħidux biss il-Partit Laburista, għaliex il-proġett marbut mal-bini tal-Power Station il-ġdida kien evalwat mill-Kummissjoni Ewropea li kkonfermat li l-Gvern Malti kien mexa mar-regoli u l-liġijiet stabbiliti. Tant Simon Busuttil ma kienx ħabb pjaċir b'dik il-konklużjoni li kien spiċċa jgħajjar lill-President tal-istess Kummissjoni. Il-Partit Laburista qal li d-diskors ta' Aquilina qed jidher b'mod ċar li n-nies wara l-gidba ta' Igrant baqgħu ma talmu xejn. Qal li fil-ħajja u fil-politika jgħoddu l-fatti u l-provi u mhux l-istejjer li jogħġbu jivvinta xi ħadd bħal Karol Aquilina. Intant, din ma kienx l-uniku gidba fil-konfront tal-Partit Laburista. Dan hekk kif dalgħodu l-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista In-Nazzjon ħareġ jallega li l-entitajiet tal-Gvern u l-Ministeri intalbu jħallsu €4,500 biex ħadu sehem fil-fira Kwalità Malta. Il-Partit Laburista qal li din hija gidba mill-bidu sal-aħħar għaliex is-sehem tal-entitajiet governattivi kien mingħajr ħlas, l-istess kif kien għall-għaqdiet li jaħdmu fis-settur tal-karità.